Malta se tinvesti 3.5 miljun euro fir-riċerka u l-innovazzjoni fis-saħħa mentali bħala parti misħubbija ta' Xjenza Malta mal-European Partnership for Brain Health, inizjattiva mifruxa madwar l-Ewropa. Permezz ta' din l-inizjattiva l-pajjiż se jkollu aċċess għal għarfien espert, opportunitajiet ta' finanzjament u strateġiji bbażati fuq l-evidenza għal prevenzjoni, id-dijanjosi u trattament ta' disturbi tal-moħħ benefiċċju għaċ-ċittadini ta' kull età. L-investiment u sħubija tħabbru waqt avveniment li laqqa flimkien lil dawk li jfasslu l-politika, professjonisti tal-kura tas-saħħa, riċerkaturi u rappreżentanti mis-soċjetà ċivili. Fost oħrajn saret diskussjoni ma' esperti fil-kura neuroloġika, l-ADHD u d-dimensja. Preżenti kien hemm ukoll mart il-Prim Ministru Lidja Abela li saħqet fuq il-bżonn ta' aktar kuxjenza, edukazzjoni u empatija dwar is-saħħa mentali, b'enfasi partikolari fuq it-tfal u l-aktar persuni vulnerabbli fis-soċjetà. Din l-inizjattiva rat il-parteċipazzjoni ta' 54 parteċipant minn 33 pajjiż differenti. Rajna kif Malta se tkun qed tinvesti 3.5 miljuni propju direttament fis-saħħa mentali. Is-Segretarju Parlamentari għar-Riċerka u l-Innovazzjoni Kita Tsoparditanti qal li l-parteċipazzjoni f'inizjattivi bħal dawn jiżgura li l-pajjiż jibbenefika minn għarfien u studji fost oħrajn. Il-Kap Eżekuttiv ta' Xjenza Malta Silvio Xerri ddeskriva din is-sħubija bħala pass importanti għall-ekosistema tar-riċerka u l-innovazzjoni ta' Malta. Is-sessjoni ntemmet bi preżentazzjoni minn Kejlin Borch mit-taqsima tal-internazzjonalizzazzjoni tax-Xjenza Malta. Spjega kif ir-riċerkaturi Maltin jistgħu jagħmlu użu mill-investiment ta' 3.5 miljun euro biex Malta jkollha rwol aktar attiv fir-riċerka dwar is-saħħa tal-moħħ.